Dan Publius, imma l-Florjana kollha tafu bħala il-Pullu. Fir-ritratt jidher quddiem il-kiosk li għal 20 ta' snin serva minna. Fuq Facebook, il-familja ta' Pullu irringrazzjat lil daw kollha li matul l-aħħar 46 sena inqdew bis-servizzi tiegħu. Ir-ringrazzjament ġie jekk kif is-sidien tal-gabbani tal-belt kellhom jibdew iħottu l-gabbani tagħhom wara li ġew ordnati jiżgumbrawhom mingħajr ma jafu x'se jsir minnhom. Netnews ittawwal fil-pjazza ta' Tritoni barra d-daħla tal-belt. Hemmhekk stajna nilmħu xi sidien tal-gabbani jħottu l-ħadit u partijiet mill-gabbani. U din il-ħofra fejn għal 20 ta' snin għadet gabbana li mhux biss tat servizz lil eluf ta' persuni iżda li għal snin twal tmat familja sħiħa. Issa minna ma fadal xejn. Li żgħażagħ jiltaqgħu ħdejn il-gabbana tal-ħalib jew fejn tal-każezz issa se tiqpa' biss memorja fin-nostalġija ta' ħafna. Waqt li s-sidien ġew ordnati jiżgumbraw il-gabbani tagħhom inħareġ tender għal madwar 10 gabbani ġodda f'sit fil-qrib, imma m'hemm l-ebda garanzija li s-sidien preżenti uħud li ilhom jaħdmu fid-daħla tal-belt snin twal jieħdu dawn il-gabbani.